L-ewwel ġurnata tal-iskola għall-għalliema kienet ikkaratterizzata minn stat ta' paniku assolut kawża tan-nuqqas ta' ppjanar illi l-iskejjel Maltin u Għawċin itħabtu wiċċhom magħhom. Dan ingħad fi stqarrija maħruġa mill-Unjen tal-Edukaturi Professjonisti fejn skont rapporti li rċeviet jidher illi s-sitwazzjoni fl-iskejjel hija waħda kaotika għall-aħħar fejn saħansitra ġie rrapportat illi hemm klassijiet mhux imnatfa kif ukoll staff rooms ippakkjati bl-imwejjed imrassin u b'nuqqas ta' distanza fiżika kif stipulati mill-protokolli maħruġa mill-awtoritajiet tas-saħħa. Ingħad illi f'każ partikolari kamra li suppost jinqedu fiha 6 adulti skont il-miżuri ta' distanza soċjali qed jiġi rrapportat illi tqedu fiha 30 għalliem. Il-UPE spjegat illi l-edukaturi nataw timetable ġdida u għaldaqstant saħqet li dak kollu li ħejjew għalih kien kollu ta' xejn. Dan fil-waqt illi ġie rrapportat illi n-numru ta' LSCs qalu li fil-waqt li provdew siġġijiet kemm għall-istudenti kif ukoll għall-għalliema bil-miżuri kollha ta' mitigazzjoni huma ġew minsija. Intant twasslu diversi ilmenti li l-konnessjoni tal-internet f'diversi skejjel ma kienet stabbli xejn u għaldaqstant l-għalliema ma setgħux jidħlu fil-pjattaformi online sabiex jagħmlu xogħolhom. Dan kollu ġimgħa l-bogħod minn meta l-istudenti jerġgħu jitlu lura fil-klassijiet u 24 siegħa biss wara illi l-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici ma offra l-ebda serħan il-moħħ lill-għalliema u l-ġenituri. Ħajkonna każijiet, huwa impossibbli li tgħid li mhux se jkollna każijiet. Il-ġenituri għandhom rwol importanti ħafna xi jilagħbu, għandhom rwol xi jagħmlu, mela allura rridu innaqsu il-gruppi li wliedna se jkunu fihom. Għaldaqstant, il-UPE qed tappella lill membri tagħha sabiex jirrapportaw kull każ li jmur kontra l-protokolli maħruġa bil-għan illi tkun tista' taffronta lill-Ministeru bl-evidenza f'idejha.